Malti qabelkom ħallinnikom. Merħba dan huwa shooter ta' s-sib flaxija u s-sib dejjem ikonna xi mistiedna u mistiedna tal-lum tifqa sewwa. Sera, għandek kemm għandha? 10 mistoqsijiet f'5 minuti. Ħansidu l-istress. Kemm jiswa kif tidher fil-Eurovision? Ifhem, naħseb li kif tidher huwa parti mill-pakkett, ġifieri jkun hemm ħafna elementi ħafna elementi li flimkien jaħdmu f'armonija biex fl-aħħar toħloq dak ix-show li tkun tixtieq twassal. Kif tidher huwa waħda minnhom. Ma nasibx li iktar ħaġa importanti, u naħseb li jiddependi wkoll mill-kanzunetta kemm tkun importanti, tipprova nqassar biex m'għandux. Importanti. Gara diffiċli għalija. X'kienet l-iktar attività jew jien nafx ħaġa li kont mistiedna liha. Fej ħassejtek stramp jew ġarek xi ħaġa. Kanta fija tajjeb. Inkanta. Naħseb fil-verità f'parti mill-ġerni tal-Eurovision stess. Għallulna biex inkantaw Josh Hour. Ġifri filmjawni inkanta Josh Hour. So kelli inkanta ta' parsi Josh Hour u ta' parsi qed nitfax. Mhux bil-kappell. Dik xi ħaġa oħra. Next. Tajjeb, hemm xi ħaġa xi ritwal li tagħmel kull darba tkun qed kanta jew toħroġ fuq il-palk. Iva, dejjem innott salib u l-lum minix li b'salilu, għax meta nkun ħaninżaw ma nilbsux. Għandi engagement ring tanna. Ninżaw ma nilbsux. Nafxettajt. Le, għax għandi ċurket li dejjem bieħ. Barra meta tkun ħatinżaw. Imma l-lum għajtaċċajt għax il-lum kont ħaninżaw. Nalla dejjem bieħ ngħid. Iva, mhux Telli fiex! Insomma, għandi xejn. Da tan-nanna tal-engagement u n-nanna li hija meta ftit qabel ma ġifieri ftit wara l-Baħtu Eurovision Malta. U jien nanna kienet kollox għalija, number one fan. U dejjem nilbsu u normalment nħares hemm busu ngħidla nanna Ejni. X'ħassejt intu ġejja? U taf li ovvjament ma mhux daqshekk tajjeb u x'qalulek in-nies? Ifhem, ara, ma mhux daqshekk jien fajnejja ħanejtek. Aħna bħala kontingent Malti u jien insomma u t-tim tiegħi aħna minna l-istajna biex kemm jista' jkun nagħtu l-aqwa prestazzjoni. Lajt l-art. Bħala prestazzjoni bħala riżultat. Jien neħem minna tiegħi. Jien mortem u veru, onestament, u nibqa' dejjem ngħidha vera hekk. Jien mortem u lan tiegħi kien li nagħti prestazzjoni li wara nħares lejha u ngħid jingbur bija hekk u jien inżilt mill-palku ħassejt dak is-sentiment. U bqajt inħoss dak is-sentiment irrelevanti mir-riżultat, ultimately ġifieri għalija dik li ħaġa importanti illum inħares il-performance u nħossi ferħana bija u qed jagħmlu l-istorja li qed intaw il-vibe. Il-doqt il-junior u mbagħad tal-kbar il-Eurovision. Differenza bejniethom. It-tnejn sbieħ ħafna u it-tnejn esperjenza sabiħa, ovvjament qed nagħmel xi ħaġa li titla' fuq dak il-park hija dejjem esperjenza tal-ġen. Ovvjament hemm iktar pressure tal-Eurovision tal-kbar. Tal-junior ukoll kont backing vocalist u dancer, mhux il-main singer, so l-ammont ta' pressure differenti. It-tnejn sbieħ u t-tneħad gost. Next. Sepp issa għandek din l-esperjenza, ma immaġinak nagħmluk il-head tajjeb tal-Eurovision x'għandu jkollha diska taħseb biex tirbaħ l-Eurovision. Tajt lix ma tkunx minn Malta. Forsi. Sissa għadna marbaħniex, so nasab sissa ħadpa jaf, kikun naf għamilta, so ma nafx. ħad differenti, zgur, mill-li għamilna sissa nejtek. Taqbel illi jintefqu, għaxin nis għandhom l-impressjoni jintefqu ħafna flus, il-flus fl-Eurovision. Il-Eurovision huwa pjattaforma tajba ħafna għall-artist, pero apparti minn hekk nasab anke tajba ħafna għall-pajjiż. U qed ngħidlek il-Eurovision jaraw ħafna nies. Ġifieri jekk min jista' żball huwa l-iktar event tal-mużika li huwa segwi dan jaraw miljuni ta' ġifieri. X'ħareġ naqa' mill-Eurovision. Ġifieri il-fatt li ovvjament qed tesponi lil Malta fuq dak il-livell għalik jagħmel sens. Sejna bajjes ta' xina kanata. Bas li nħoss li ta' fetitli bibin ġodda tal-inqas. Nafret inta wara ma X'taħseb li kienu l-iżbalji tagħkom imma bħala kontingent Malti? Issa, ma naq, perfetti maħniex, aħna provajna kulħadd jagħmel l-aħjar li jista' inti tmur hemm jien tajt il-1,000,000% li stajt nagħti, onestament ħass li ma stajtx nagħmel iktar fin-natura tiegħi, ħafna affarijiet mhux fil-kontroll tal-kontingent Malti, mhux fil-kontroll lanqas tal-artist personali għax dik il-verità. Ġifieri għamilt li stajt, issa ma nafx żballi kien hemm.
Elitek fil-karriera mużikali tiegħek l-esperjenza l-Eurovision? Iwa, ħafna, fettit li ħafna traqa ġodda u li tkanta fuq dak il-livell, aħna un Malta mawx opportunità oħra li tatik bħal artist dik l-opportunità. Mawx. So, iwa, ma sabbi. Għal-wahda, Issa, Sera, sar minna, Sera, Intom qed issa iddumu. wara l-Eurovision. Wow, għatta edha għek. Sena wara. Wow, nħarra ċerba Għandek t-skiju. proġetti u Mela, affarijiet. ovvjament, ovvjament. Il-medalja ħaqek toda kollha kemm min iżżed. Rasek, iktar waħda li dom taf l-istorja tagħna, imma ma jimporta. Ovvja, taf kemm parla. Ħadna pjaċirbik u nawguraw il-dawk li ġejjin warajk ukoll. Tajjeb, eżatt. Jalla jkunu tajbin bħal. Ej!